Se tinfetaħ għad-9 sena l-iskema Work Trial Scheme for Youth maħsuba biex tagħti toma ta' dinja tax-xogħol lill-studenti u żgħażagħ ħawġin. L-iskema tnediet mill-Ministru Għawdex Clint Camilleri li spjega kif permezz tagħha l-istudenti għandhom l-opportunità jiksbu esperjenza prattika, jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom u jħejju ruħhom aħjar għall-karriera li se jaqbdu. L-iskema tista' tkun bżonn jużaw wkoll għan-negozji u laqdiet mhux governattivi kif spjega l-Ministru Clint Camilleri. Għati opportunità wkoll l-entitajiet privati sabiex ikunu jistgħu jagħmlu recruiting u possibilment ukoll fil-futur ikunu qegħdin iżommuhom anke fl-impjieg permanenti magħhom. Permezz ta' din l-iskema l-parteċipanti se jirċievu allowance ta' 120 euro fil-ġimgħa sa massimu ta' 600 euro fuq perjodu ta' 5 ġimgħat bejn Awwissu u Settembru. Għal din l-iskema jistgħu japplikaw dawk bejn is-16 u l-20 sena li qed ifittxu impjieg, l-istudenti full-time ta' bejn 16 u l-25 sena, kif ukoll studenti ta' 15-il sena li temmew il-11-il sena b'suċċess. L-applikazzjonijiet jistgħu jsiru mis-sit elettroniku tal-Ministeru Għawdex jew l-app My Go Zone mit-22 ta' Ġunju sa 3 ta' Lulju.